L-għada l-ġurnali Malta Today u l-lum żvelaw kif l-aktar nies qrib il-kap Nazzjonalista Iżda kienu qed jaħsbu biex isibu impjieg alternattiv, One News tkellem mad-direttur maniġerjali tal-Mediatoday Saviour Balzan. Is-Sur Balzan spjega kif din il-qasma fil-Partit Nazzjonalista komplet titwessa bl-aħbar li żewġ deputati li bħafna tal-kap Nazzjonalista Iżda iltaqgħu ma' Jorgen Fenek li kien fil-mira tal-Partit Nazzjonalista. Mhux il-qsim biss, ma tista' tgħid il-kaos li hemm fil-Partit Nazzjonalista. L-iktar wara li kien hemm talba biex li saret infatti mit-Times of Malta, infatti saret ukoll minn xi on-site oħra, infatti saret ukoll minn Malta Today dwar laqat li saru minn deputati jew attivisti jew nies fil-Partit Nazzjonalista ma' nies diriġenti tat-Thomas Group. Sostna li s-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista toħroġ ukoll l-ipokresija tal-istess partit. U li f'daqqa waħda kulħadd qed jitkaża b'dak li qed jiġri turi l-ipokresija u jiena llum ukoll ktibt fl-opinjoni tiegħi dwar il-fatt li ir-relazzjoni man-negozju l-kbar ilha għaddejja, tant hekk li nsemmejt